Wara dak kollu li ġie żvelat il-ġimgħa l-oħra u l-azzjonijiet jew in-nuqqas ta' azzjonijiet kemm tal-Ministru Konrad Mizzi kif ukoll tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-partit ħass illi kellu jirrifletti s-sentiment tal-poplu u l-irrabja u l-indinjazzjoni qed iħoss il-poplu f'dan il-mument u jesprimi ruħu b'mod qawwi, b'mod illi jagħti vuċi lill-poplu u allura jsejjaħ din il-protesta nazzjonali kontra l-korruzzjoni. Moment importanti ħafna għaliex irridu nagħtu l-messaġġ li dawn mhumiex affarijiet serji. Il-poplu jixraqlu ħafna aħjar mill-mexxejja tiegħu. Joseph Muscat huwa il-Prim Ministru tagħna lkoll. U għalhekk aħna nippretendu illi l-Gvern Malti ikun wieħed serju. Meta jsiru dawn l-affarijiet mhux qed jagħti l-messaġġ illi din hija serjetà, illi l-pajjiż qed jitmexxa b'mod serju. Il-Ministru ewlieni tal-Gvern tiegħu iħoss illi għandu jmur u jiftaħ kont f'pajjiż blacklisted, din hija xi ħaġa serja ħafna illi anke timmina l-fiduċja fis-settur finanzjarju illi l-Partit Nazzjonalista l-Gvern Nazzjonalista tant ħadem biex iwaqqaf fuq saqajja. Din il-protesta nazzjonali hija ntiża biex tagħti vuċi lill-poplu biex kull min iħoss illi għandu jesprimi ruħu fis-sens illi juri r-rabja u d-diżappunt u d-disgust tiegħu għal dak li qed jagħmel il-Gvern jiġi jingħaqad magħna nhar il-Ħadd fit-3 ta' wara nofsinhar il-Belt Valletta fuq Kastilja għall protesta nazzjonali kontra l-korruzzjoni.